Il-Partit Nazzjonalista reġa' wera la kellu u inqas għandu soluzzjonijiet għall-isfidi fil-provvista tad-dawl li jinqalgħu f'każi ta' emerġenza kif seħħ il-bieraħ meta nirien f'kejbil prinċipali wasal għal qtuħ tad-dawl f'Għawdex. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Enerġija Ryan Kallus u l-kelliem għall-Infrastruttura Joe Giglio ma kinux jafu jagħtu soluzzjonijiet f'każi ta' sitwazzjonijiet simili ta' emerġenza waqt li nfexxew fis-solitu attakki u negattività. Mistoqsijin minn One News dwar kif il-pajjiż jista' jevita ċirkostanzi ta' inċidenti simili, ir-rappreżentanti tal-Partit Nazzjonalista ma proponew xejn. Minflok, bħas-soltu, infexxew jattakkaw lill-Gvern Laburista għax skonthom il-politika tiegħu li waslet għal dawn il-ħsarat. Iffaċċjati bl-investiment attwali ta' 55 miljun euro biex tissaħħaħ l-infrastruttura tal-elettriku f'pajjiżna, kemm fil-kejbils ta' voltaġġ għoli u anke dak baxx, il-kelliema nazzjonalisti l-istess ħarbu mill-mistoqsijiet. Brabta mal-qtuħ fil-provvista tal-elettriku fis-sajf tas-sena l-oħra, fejn il-Partit Nazzjonalista kien waħħal f'kollox minn barra fit-temperaturi għolin, kif għadu kemm ġie konfermat mir-rapport tal-Awditur Ġenerali, il-kelliema ppruvaw jirridikolaw is-sitwazzjoni billi qalu li l-fenomenu ta' sħana ilu jeżisti minn qabel Gvern Laburista. Ma nistgħux ngħidu għat-temperaturi. Temperaturi diġà tkellimt ċennajt għaliha huwa fenomenu tat-tibdil fil-klima li ma bedix meta tal-Labor fil-Gvern fl-2013 ta' ilu ġej snin. Minkejja dan, l-istess kelliema ma kinux kapaċi jindikaw x'għamel l-aħħar Gvern Nazzjonalista biex issaħħaħ id-distribuzzjoni sal-2013. Fil-fatt, meta mistoqsijin b'mod speċifiku dwar x'tip ta' investiment saru sa dak iż-żmien, reġgħu ħarbu mis-suġġett. Brabta mal-istess rapport tal-Awditur fejn ukoll faħħar il-55 miljun euro investimenti mill-Gvern Laburista, nixtieq nkun naf naqra wkoll x'sar minn gvernijiet nazzjonalista fir-rigward tal-qasam tal-elettriku f'pajjiżna. U għadkom temnu li temperaturi għolin għandhom fattur fil-qasam tal-provvista tad-dawl f'pajjiżna u l-effett li tiħallu? Mela, grazzi ħafna tad-domandi tiegħek. Semmejt il-ħaddiema. Waqt li Kallus ħarab mill-mistoqsijiet, u magħruf sew kif l-aħħar Gvern Nazzjonalista bil-kemm kien jinvesti fis-sistema tad-distribuzzjoni, waqt li kien saħansitra ħalla 3 ċentri ta' distribuzzjoni ġebel u saqaf u mingħajr xi tip ta' apparat fihom kif inhu meħtieġ. Dan kien il-każ għaċ-ċentri ta' distribuzzjoni f'St Andrews, f'Manuel Island u x-Xewkija Għawdex, bil-konsegwenzi ta' provvista dgħajfa fl-inħawi kollha li jiċċirkundawhom. Kellhom ikunu gvernijiet Laburisti li jinvestu f'dawn kollu. Dan bil-maqlub għall-akbar investiment li mbarkat fuq l-Ena Malta b'tisħiħ u tibdil ta' kejbils antiki wara deċiżjoni mill-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Roberta Bela biex ma tirrepetix il-problema tas-sajf li għadda u l-pajjiż ikun iżjed imħejji għaż-żidiet fit-temperatura. Sa dan it-tant aktar kmieni l-erba' l-Ena Malta ħabbret li reġġet lura l-provvista tad-dawl fil-Gżira Awċija wara li wieħed mill-kejbils prinċipali ħannar, bil-konsegwenza li kien hemm interruzzjoni fil-provvista anke sakemm saru t-tiswijiet neċessarji. Membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili kellhom jissejħu fuq il-post biex jikkontrollaw in-nirien, filwaqt li bħala miżura ta' sigurtà l-Ena Malta kellha tissospendi l-elettriku fil-kejbils li kienu jinsabu fil-kulvert ta' taħt l-art. It-timijiet ta' distribuzzjoni tal-Ena Malta ħadu l-miżuri kollha meħtieġa biex gradwalment jagħtu l-provvista tal-elettriku lura lejn Għawdex.